Ingliż ta' 59 sena tilef ħajtu wara li jerq fl-inħawi tal-Blue Lagoon f'Kemuna. Ir-raġel li jidher li kien qed jgħum waħdu ingħata l-ewwel għajnuna mill-lifeguard stazzjonati f'Kemuna permezz ta' ambulanza tal-baħar. Minn hemmhekk ir-raġel ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta, iżda sfortunatament ir-raġel tilef ħajtu. F'każ separat il-ħadd wara nofsinhar raġel ta' 72 sena mis-Serbja ħelisa ħafif wara li ġie salvat mill-lifeguards tal-Malta Red Cross wara li sab ruħu f'diffikultà meta kien qed jgħum f'Golden Bay. L-anzjan ma tax widen għall-appelli tal-lifeguards li apparti li tellaw il-bandiera ħamra fuq il-bajja li tfisser li ħadd m'għandu jinżel jom, l-istess lifeguards bdew iwissu wkoll lill-lawwiema sabiex ħadd ma jinżel fil-baħar. Robert Brinkaw mill-Malta Red Cross appella lill-lawwiema sabiex jobdu l-ordnijiet tal-lifeguards. Aħna nappellaw lill-pubbliku ġenerali biex jagħti każ ħafna tal-lifeguard. Is-sena qed nipprovaw iżjed waslu il-messaġġ li waqt jkun dak ir-red flag mhuwiex post tal-hawn. Il-baħar ikun perikolus u ovvjament l-nies m'għandhomx jinżlu. Il-lifeguard illum marru oltre dak li huma obbligati li jagħmlu u niżlu jsalvaw in-nies. Kemm jista' jkun nappellaw il-pubbliku biex ma jinżilx għax ikunu qed jirriskjaw ħajjithom u ħajjiet il-lifeguards.